جبارتنا فليمكن مولاي كلمتك مقدسة قلب وحدة لينا بالجسم تبنك هاي فين ملي محبة فين ميلادا امتا مارين تولي امين تشفي بكريتنا ومولي قلبنا فرحانا عاشين طاقتنا لكل وفديتنا بجسمك هاي فين ملي محبة فين ميلادا امتا مارين تولي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal-Roħ Ġużepp u Ġuzeppa Buttigieg. Ħutej illum il-Knisja f'Malta tagħmel il-festa għażiża ta' San George Preka. Ejjew nitolbuh li kompli jsaħħaħna fil-fidi tagħna, li aħna bħalu inkomplu niftħu qalbna għall-Vanġelu u nagħtu widen kif kien iħobb isejjaħu il-kelma ta' Alla għal-leħen il-maħbub, il-kelma ta' Ġesu. Huwa Ġesu li jkellimna kontinwament fil-ħajja tagħna. U fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tijek. Mulej Alla sultan tas sema, Alla missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla ben il-missier, jent li tneħħi dnubiet ta' dinja ħenna għalina, jent li tneħħi dnubiet ta' dinja il-qajt tal-btana, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja. Amen. Nitolbu. U Alla, insejjaħt lis-saċerdot tiegħek San George Preka għal-Ministeru tal-Evangelizzazzjoni. Għatina nitolbuk li jimħeġġin bit-tagħlim tiegħu, aħna wkoll nħabirku bla qiegħda għas-saħħa tad-dinja u biex jitkatta rilat ta' dawk li jemnu. Bibnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltant flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Min ħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu, imma l-biża' tal-mulej iwasslu għal erf sħiħ. Ma jitgħallimx minn m'għandux għaqal,
imma hemm għaqal li qatta l-imrar. Talim l-għarif jikber bħala rar u t-twissija tiegħu bħalajn ta' il-maġiri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq, ebda talim ma jżomm. Jekk jisma' kliem għarif minn għandu t-talim, ifaħru biżit miegħu, jisimgħu minn ħajtu jgħaddija fix-xalar, imma ma jogħġbux u jitfgħu wara daru. Diskors li blaħ u bħal tagħbija fil-vjaġġ, imma fuq fom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid l-għaqli u mfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjin tad-deb u it-talim għall-għaqli u bħal brazzoletta fid-drijom il-lemini. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jien irrid nibqa' fija sal-aħħar, femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha, ngħidu flimkien. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek għax fija nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhix lejn ir-reba, ngħidu flimkien. Tħallix lil għajnejja jħarsu lejn il-fruwa. Għatini il-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek, li inti għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek, ngħidu flimkien. Warrab minni lajb li nibżgħu minnu, għax tajbin huma id-digriti tiegħek. Ara kif jiena mxenna għal preċetti tiegħek. Fil-ġustizzja tiegħek għatini il-ħajja, ngħidu flimkien. Ħatinżel fuq it-tjubitek mulej, bis-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jgħajjarni, għax jiena nafda fil-kelma tiegħek. Ngħidu flimkien. It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Int mela ibni qawwi ruħek fil-grazzja li f'Ġesu Kristu. U kull ma smajt minn għandi quddiem ħafna xhieda għaddeh lin-nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila jagħmluh ukoll lill-oħrajn. Bagħti int ukoll miegħi bħala soldat tajjeb ta' Ġesu Kristu. Ebda soldat taħt l-armi jekk irid joġob lil min daħlu fis-servizz ma jindaħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja ċivili. Hekk ukoll atleta ma jħux il-premju jekk ma jkunx mesa skont ir-regoli. Il-bidwi li jitħabat għandu jkun l-ewwel wieħed li jieħu mill-frott. Ifhem x'qed ngħidlek, il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, li hu imnissel ta' David, skont il-Vanġelu li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-qtajjen, bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma talla ma hix marbuta, għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li ta' glorja għal dejjem f'Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wifqa. Min ħares il-kmandamenti u jgħallimhom lill-oħrajn, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark.
Fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u qalilhom morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. Dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemnu. Fismi keċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu slieb bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara, jqiegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifjiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħħa tal-lemin ta' Alla. Huma imbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. U tjeżjeż din il-festa tal-lum għandha tenna biex nagħmlu ftit eżami tal-kuxjenza dwar il-mod ta' kif aħna qegħdin ngħixu. San George Preka kien verament bniedem profetiku, bniedem qaddis mibgħut minn Alla. Għax il-ħidma tiegħu kienet propju li prova jwettaq dak li aħna tlabna lil Alla dolodu fis-salm. Għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. U l-kmandamenti tal-mulej mhumiex sempliċement l-10 kmandamenti li tgħallimna bl-amment. Imma l-kmand tal-mulej hija l-kelma tiegħu. Għamel mulej li jiena insir nafek. U l-mulej batilna l-San George Preka propju anke bis-soċjetà li hu waqqaf tal-mużew biex dawn il-persuni ikomplu jgħinuna nitħabbu ma' Alla. Min iħares il-kmandamenti u jgħallimhom lill-oħrajn dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. Dak hu li jagħmel San George Preka. Mhux ta' bxejn kienu l-ewwel wieħed li ħadem u li sejjaħ saħansitra mhux qassisin imma lajċi. Nies komuni tal-ħajja ta' kuljum, nies tax-xogħol, ġabarhom madwaru, beda jgħallimhom il-kelma t'Alla, imbagħad ħallilhom din il-missjoni li jgħaddu il-kelma t'Alla, li jgħaddu il-fidi lill-oħrajn. Jiena nixtieq naqsam magħkom fatt kurjuż li ġrali ftit ta' snin wara li San George Preka sar qaddis. Għadni niftakar kien hawn grupp ta' Ebrej, sintendi dawn m'għandhomx il-fidi tagħna huma Lut. U raġbija ta' San George. U għalli dan x'inhu? Dan x'għamel? U qed ngħidlu jien, qedlu saċerdot, ippriedka bħajtu, iddedika ħajtu għax-xandir tal-Evanġelju u mhux biss ried li anke wara mewtu is-soċjetà li hu waqqaf tkompli xxandar il-kelma ta' Alla lit-tfal u liż-żgħażagħ tagħna. U meta jitlu hekk, beda jidħak. U kienet daħka sarkastika.
U mill-ewwel fimtu jien qedlu xi trid tgħid bija din id-daħka. Għalli ħabib, għalli qed tikkonferma li kemm intom żbaljati. Għalli għax li ngħaddu il-fidi l-ewwel responsabilità mija ta' ħadd u xejn għajr tal-ġenituri. Għalli jekk il-ġenituri ma jgħaddux il-fidi u ma jagħtux il-kelma ta' Alla lill-uliedhom ma jiswa xejn. U jien qedlu naqbel miegħek u għandek raġun. Però San George Preka dan kollu għamlu mhux biex jieħu post il-ġenituri imma biex jgħinhom. Illum jiddispjaċini ngħid li jekk noqogħdu nħarsu ftit lejn is-soċjetà tagħna qed niġu fi kliem dan il-bniedem Ebrew ludi. Għaliex qegħdin nagħmlu ħafna familji. Dak jien nibatu il-mużew it-tifla li bata d-dottrina, batom il-mużew. Ħsilt idejja. Imbagħad x'in jiġu qed issegwihom. Qegħdin jarawk titlob. Qegħdin jarawk tmur il-Knisja. U allura eżies dak kollu li qed tiżra f'uliedna is-soċjetà tal-mużew li waqqaf San George Preka mhuwiex jinbet. Għaliex? Għax fil-familja mhijiex issaqqieħ dan it-tagħlim. Kemm niltaqgħu ma' tfal li jmorru id-dottrina sal-ewwel tqarbina jew forsi anke sal-griżma imma mbagħad ma jidħlux lejn knisja. U x'in issaqsih jgħidlek għax il-mami u d-dedi il-ħadd nibqgħu reqdejn jew ma mmorrux il-Knisja. Għiduli eżies, jekk aħna ħniex inkasbru tassew dak li kollu ħadem għalih San George Preka, dak li ju iddedikajtu għalih. Il-mulej tagħna għajnuna biex tenna ħalli nkabru il-fidi f'uliedna u aħna din qegħdin narmuha għaliex ħallejna kollox f'idejn is-soċjetà tal-mużew u aħna ħsilna idejna mid-dmejr tagħna. Ma ninsewx dak li aħna nagħmlu f'kull magħmudija. Waħda mid-domandi, l-ewwel domandi li s-saċerdot isaqsi lill-ġenituri u lill-parrini x'inhi wara li jistaqsihom x'isem ħajatu lit-tarbija. Lesti intom li trabbu lil dawn uliedkom fil-fidi nisranija fl-għożża tal-kelma tal-Alla? Jalla dik il-kelma iva aħna lesti tkun vera. Ejjew għażies, aħna l-koll, anke jekk it-tfal tagħna kibru, il-koll kemm aħna bil-mod ta' kif ngħixu għandna rridu nkomplu nsostnu lill-uliedna. Ma ninsewx il-kelmiet li għadna kemm qrajna llum ta' qabel l-Evanġelju. Min iħares il-kmandamenti imma mhux jieqafhem u jgħallimhom lill-oħrajn u tgħallimhom lill-oħrajn mhux biss bil-paroli imma bl-eżempju tiegħi u tiegħek kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. Jeħudi eżies, nitolbu lis-Sinjur Alla li f'kull bżonn tagħna irridna nirrikorru lejh u bħala wlied missier tagħhom nitolbuh u ngħidulu. Nitolbuk dan f'isem Ġesu. Ngħidu, nitolbuk f'isem Ġesu.
Sinjur Alla, San George Preka kien dejjem ubbidjenti lejn il-Papa l-Isqfijiet li inti għażilt biex ikunu suċċessuri ta' ibnek. Tħallina qatt inwarbu it-tagħlim li inti twaslilna permezz tagħhom nitolbu ulek f'isem Ġesu. Sinjur Alla, San George Preka kien jgħid li t-tagħlim huwa l-għajn ta' kull ġid. Għati jidden lil dawk li jmexxuna biex jgħalmuna kull ma huwa sewwa għal ġid tagħna u ta' kulħadd nitolbu. Sinjur Alla, nitolbuk u nippreżentawlek il-familji tagħna. Għamel li huma jarfu tajjeb id-dmir tagħhom li jgħaddu il-fidi lill-uliedhom u l-uliet uliedhom bil-għajnuna dejjem mis-soċjetà tal-Mużew li San George Preka waqqaf biex tkun għajnuna għalina nitolbu. Sinjur Alla, inti jogħġbok iżżejjen lil San George biż-żelu kbira x-xandir tal-kelma talla. Għati lilna wkoll li aħna bħal ħajja tagħna inkunu xhieda vera tal-Evanġelju tiegħek nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, isma' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bl-interċessjoni ta' San George Preka. Għatina li narfuk, inħobbuk u naqduk. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob għal-missier għalina l-missier li jista' kollox jilqa' mlej. Nofrulek missier il-ħobs u l-inbit biex bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek tibdilhom fil-ġisem u d-dem tal-verb tiegħek magħmul bniedem li lilu San George Preka offra u ta' kull nifs ta' ħajtu ħabbu u ħabbar bħala l-għaxqa ta' qalbu bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int qatt ma titlaq lill-poplu Qaddis tiegħek u fil-ħniena tiegħek bla qies tibatlu profeti u rajja li bħeġġa u b'umiltà ifaħruh fis-sejħa li għandu li kull ġens maħtur, saċerdozju regali, nazzjon Qaddis u poplu miksub għalik. Imnebbaħ minnek il-qassis tiegħek San George Preka xorob sew mill-lajn safja tal-Evanġelju u inqanqal mill-kelma ta' Pawlu l-Apostlu missierna għadda it-tagħlim tal-fidwa lin-nies ta' fiduċja biex huma bħila jgħallmuh ukoll lill-oħrajn għall-akbar ġid tal-Knisja u għall-glorja tal-verb tiegħek magħmul bniedem Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli
ferħana għal dejjem qudiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Murej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, San George Preka, l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħariex lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Nejdu flimkien dik it-talba sabiħa ta' San George Preka. Grazzi, Signor Alla, u aħfirli, Signor Alla. Grazzi, Signor Alla, u aħfirli, Signor Alla. Grazzi, Signor Alla, u aħfirli, Signor Alla. Nitolbu. Issa li tqarbilna missier bil-ġisem u d-dem ta' ibnek li mallem divin tagħna, għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San George Preka infittxuk b'qalb safja u nħobbu lil mlħutna fl-umiltà u l-manswetudni.
بكريستوس سيدنا. المولاي معكم. يبارككم الله اللي يستقلش المسير لبن والسبيرتو سانتو. مروا وعيشوا في الباce تا كريستو. في الهوات ميو lontana Maria, o che mi doleiu dacis mex abi, kem tohroch auia, dil kelma min albna, bitamalitaltna, يعطيك الأكبر جي ينتلاش السماء الشمس الخلق ينتلوم من